Il-politika nazzjonali għad-drittijiet tal-persuni b'diżabilità tiġbor fiha punti li jvarjaw minn dawk ta' prinċipju bħal pożizzjoni kontra tmiem ta' tqala għal oħrajn marbuta mal-prattiċità bħal dritt tal-istiker il-blu. Meta kienet imnedija din il-politika, is-Segretarju Parlamentari Franco Merċieqa spjega kif l-iskop tagħha huwa li tingħata iżjed vuċi lil persuni bi bżonnijiet speċjali, dan bilan li jimxu iżjed il-quddiem f'ħajjithom. Il-politika tipproponi kodiċi ta' prattika kif ukoll kodiċi ta' etika għal professjonisti li jaħdmu ma' persuni b'diżabilità. Istituzzjonijiet ta' riċerka għandhom jassiguraw li persuni b'diżabilità u l-familji tagħhom ikunu marfa sew dwar x'riċerka tkun qed issir. Jingħad li l-liġijiet għandhom ikunu wkoll riveduti biex ikun garantit li l-persuni bi bżonnijiet speċjali ma jsofrux minn diskriminazzjoni. Miżuri oħra jinkludu s-simplifikazzjoni fl-applikazzjoni għal post riservat tal-karozza u li l-Learning Support Assistants għandhom ikollhom taħriġ li jippreparahom għal ħidma ma' persuni b'diżabilità. Id-dokument jgħid ukoll li ġenituri m'għandhom taħt l-ebda ċirkostanza jirċievu parir biex titwaqqaf it-tqala jekk it-tarbija jkun se jkollha xi forma ta' diżabilità. Is-Segretarju Parlamentari Franco Merċieqa spjega kif l-istrateġija nazzjonali se tkun marbuta mar-Reġistru ta' Persuni b'Diżabilità kif ukoll mal-Guardianship Act. Fisser kif dan il-proċess kollu qed isir biex jitjieb aktar is-servizz offrut lil persuni bi bżonnijiet speċjali. Barra minn hekk, persuni bi bżonnijiet speċjali m'għandhomx ikunu rifjutati polozz tal-assigurazzjoni jew inkella jħallsu rata ogħla minn dawk li m'għandhom l-ebda diżabilità. L-Istrateġija Nazzjonali kienet infassla mill-Kumitat Azzjoni lejn Soċjetà Ġusta.